L-għodwa tajba, illum il-ħadd 8 ta' frar. Nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mill-Kolleġjata ta' Marija Immakulata ġewwa Bormla. Din il-lokalità saret parroċċa fl-1586 wara li saret talba biex tinqatam il-parroċċa tal-Birgu. L-ewwel knisja parrokjali dedikata lil Marija Mnisla bla teba kienet waħda żgħira fuq l-għolja magħrufa bħala l-għolja tal-Ġonna. Għal-ħabta tal-1680 beda l-bini tal-Knisja li se ssir fiha l-Quddiesa llum. Ix-xogħol fuqha kellu jieqaf diversi drabi minħabba l-faqar, imma anke ħabba l-pesta tal-1676. Tlestiet kif narawha llum fl-1735. Kważi 90 sena wara saret kolleġjata. Imexxi u l-Quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi flimkien mal-kleru tal-parroċċa. Jesus
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Sellem lilkom il-koll miġburina hawnhekk din il-Knisja Arċipretali ta' Bormla dedikata lil Madonna tal-Kunċizzjoni, l-Immakolata Kunċizzjoni, u bil-feħr niċċelebraw minn hawnhekk fil-waqt li nħarsu lejn din omna li dejjem timxi magħna takkumpanjana fil-jiem kollha ta' ħajjitna. Nisellem il-Viċi Arċipret Fader Emanuel Xkembri u l-Fader Martin Borċ li huma konċelebraw f'din il-Quddisa u lilkom il-koll qed issegwuna permezz ta' televiżjoni u midja soċjali. Nistedinkom biex aħna l-koll illum nirringrazzjaw l-Alla flimkien, nitolbuh il-barka tiegħu u nitolbuh biex ikun dejjem hu li jgħinna inkunu melħ tal-art u dawl għad-dinja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa ħugti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flat il-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-drubiet tad-dinja ilqa tal-tana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis. Inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha. Għaxi m'għandix tama oħra li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Mhux dan is-sawm li jiena rrid li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara qarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifeċ bħażżerni id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija ma tmitx subek u ma tagħmilx deni bil-sienek. Jekk int qalbek toħroġ għall-imweġġaħ u xabba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swit tiegħek ikun bħal nofsinhar. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Dawl fid-dlam ifeċċ għat-tajbin. Flimkien dawl fid-dlam ifeċċ għat-tajbin. Dawl fid-dlam ifeċċ għat-tajbin. Twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Tajjeb il-bniedem li jħen u jislef li jmexxi ħwejġu bir-reqqa. Flimkien dawl fid-dlam ifeċċ għat-tajbin. Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' t-tifkira tiegħu. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina. Qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Flimkien dawl fid-dlam ifeċċ għat-tajbin. Qalbu qawwija m'għandux mniex jibża, iqassam u jagħti lill-foqra. Għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu.
rasu merfuwa bil-ġieħ flimkien dawl fid-dlam ifeċċa tajbin. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Meta jiena wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misteru ta' Alla bi kliem kbir jew għaref, ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa foskom, ħlief lil Ġesu Kristu u lil dan imsallab. Jiena ġejt għandkom dajjef, imbeżza u mriet. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bil-kliem qawwi tal-erf, imma bil-wiri tal-Ispirtu u l-qawwa. Sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq l-erf tal-bniedem, imma fuq il-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu id-dawl tal-ħajja. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta, biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixxellu l-mużbieħ u jqegħduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara u hekk iddawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-imejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja l-missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma ta' mulej. Ġesu rrid li lid-dixxipli tiegħu jurihom kemm huma prezzjużi u kemm jiswew. U għalhekk jgħidilhom illum intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Isemmi fil-fatt il-melħ u d-dawl li kif nafu huma prezzjużi u f'dak iż-żmien, fi żmien Ġesu, iktar u iktar. Meta tgħid hekk, qed jgħid l-ewwel ħaġa lid-dixxipli
intom tiswew ħafna, intom prezzjużi, intom għandkom missjoni importanti ħafna. U xtaqt jien li nieqfu fuq dawn it-tnejn li jsemmi Ġesu. Illa li bħalma semma lid-dixxipli tiegħu hekk jgħidlilna wkoll. Intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Xi fisser dan? Ħanħarsu ftit lejn il-melħ. Il-melħ huwa importanti għax il-melħ jagħti t-toma, il-melħ jippreserva u l-melħ jippurifika. U għalhekk meta inti tagħmel il-melħ qed tagħmel xi ħaġa taqgħadha mal-bqija tal-ikel, pereżempju, biex tagħti t-toma, jew inkella tużah proprju biex tippreserva. U għalhekk meta Ġesu qed jgħidlek lid-dixxipli, qed jgħidlilna wkoll illum li aħna għandna din il-missjoni. Nutaw Ġesu ma jgħidx intom il-melħ, imma l-melħ tal-art. Meta jitkellem fuq missjoni importanti li aħna għandna, li nkunu għax ngħixu tassew dak li nemmnu, dawk li nagħtu t-toma fejn inkunu, toma tajba. Dawk li nagħmlu differenza bil-kelma tagħna, bil-preżenza tagħna, bil-ħidma tagħna, differenza pożittiva fejn inkunu. U mal-ewwel naraw kemm huwa importanti dan ix-xogħol tagħna, il-missjoni tagħna. Illa għaliex aħna għandna dil-missjoni li nagħtu t-toma wkoll li nippreservaw dak li hu tajjeb. Dak li hu tajjeb jagħtem biex aħna naħdmu ħalli nżommuh il-valuri tajbin tal-ħajja, naħdmu biex jibqgħu hemm anzi nsaħħuhom. Sa forsi f'moħħna jiġina jiex nista' nagħmel jien. Jew aħna nkunu ftit. U ġieli tiġina din f'moħħna li aħna ftit qalb ħafna nies. X'nistgħu nagħmlu qegħdin ftit? Kif nistgħu verament naħdmu biex inwasslu l-kelma tal-Alla meta aħna tant ftit? U tismagħha din kultant jgħidu inqasna kemm inqasna. Għalhekk huwa importanti dak kliem ta' Ġesu għax il-melħ huwa ftit f'ħafna għal b'ħafna. Ti biex is-sajra ma tagħmilx borma melħ, imma ftit melħ mal-ikel. Meta qed jgħid Ġesu l-melħ tal-art qed jgħid aħna ftit. U hekk inkunu, u hekk ħafna drabi se nibqgħu. Imma għandna din il-missjoni li nagħmlu din id-differenza, anki jekk aħna ftit. U għalhekk il-kliem ta' Ġesu huwa kliem li jagħti kuraġġ lilna biex ngħixu tassew dak li nemmnu u biex bil-kelma tagħna, bil-preżenza tagħna, bil-ħidma tagħna inkunu dawk li nagħtu it-toma, toma aħjar fejn inkunu dawk li nippreservaw il-valuri tajbin fejn inkunu dawk li nagħmlu d-differenza. Ġesu jgħid ukoll lid-dixxipli tiegħu intom id-dawl tad-dinja. U aħna f'moħħna llum id-dawl tafas is-switch u jixel id-dawl. Tista' tixel anki ħafna dawl bis-switch wieħed. Hawnhekk Ġesu kien f'kuntest differenti fatt jitkellem fuq il-mużbieħ li tqedu fejn jidher mhux taħbieħ. X'qed jgħid Ġesu għalhekk intom id-dawl tad-dinja? Qed jgħid li aħna għandna din il-missjoni li fejn inkunu nagħtu d-dawl. X'jagħmel id-dawl? Id-dawl
juri dak li hemm jekk inti tagħmel mużbieħ dak iż-żmien fid-dlam imma qed turi dak li hemm u d-dawl jurik kif għandek timxi jagħtik id-direzzjoni l-gwida fil-ħajja. U aħna msejħin biex hekk inkunu bħala d-dixxipli ta' Ġesu. Dawk illi bid-dawl tagħna għax ngħixu tassew il-ħajja tagħna l-isranija nuru l-verità mhux naħbuha, imma nuru wkoll it-triq li għandna nagħmlu, li għandna naqbdu biex ngħixu tassew kif irid Ġesu, kif tkun tassew taġid għas-soċjetà tagħna. Għalhekk id-dawl mhux qiegħed biex jinħeba jgħid Ġesu u din hija importanti ħafna l-ħidma tagħna. L-istess kultant ngħidu aħna għax aħna ftit. Ma Ġesu meta jsemmi mużbieħ mhix qed isemmi ħafna, qed isemmi xi ħaġa li tagħmel id-differenza. Għax jekk tixel inti mużbieħ f'kamra mudlama tagħmel id-differenza kollha. Mhix qed tgħid bil-fors għax għandek ħafna dawl, imma anke ftit dawl jagħmel id-differenza. U dan huwa li qed jgħid Ġesu għalina llum il-missjoni tagħna u jgħid hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emmejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Illa għaliex meta Ġesu juża dawn iż-żewġ tixbiħat tal-melħ u d-dawl qed jitkellem fuq ħaġa wkoll importanti għal ħajja tagħna. Dawn għandhom missjoni għall-oħrajn, mhux għalihom infushom. Il-melħ għal xi ħaġa oħra. Id-dawl biex jagħti d-dawl l-oħrajn. Mhux biex ħarsu leħ. Il-melħ mhux biex toqgħod tħares lejn il-melħ u d-dawl mhux biex toqgħod tammira biss id-dawl. M'għandhom din il-missjoni għall-oħrajn. U għalhekk jgħid Ġesu biex jaraw l-emmejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. U jien nixtieq li aħna llum narfu kemm dal-kliem ta' Ġesu huwa pożittiv għalina, kemm jagħtina kuraġġ u kemm jgħinna biex aħna nħarsu madwarna u naraw nies li huma llum bħal melħ tal-art u dawl tad-dinja. Tant narawhom għax naraw il-ħajja tal-qaddisin, u tant narawhom ukoll fl-istess nies li ngħixu magħhom, l-istess nies li jkunu qrib tagħna. Għalhekk meta aħna naraw dak li jgħid il-ktieb ta' Profeta Eżajija illum f'ewwel qari, meta jgħid mhux dan is-sawm li narrit li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ, iddaħħal f'darek il-msejkem la saqaf, tlibbes il-min tara rwien u n-nista tarek ma tinsihomx. Qed jitkellem fuq l-opri tal-ħniena li Ġesu mbagħad isemmi iktar il-qudiem, imma li huma l-mod kif aħna nkunu tassew melħ tal-art u dawl tad-dinja. U hawn nies li qed jgħixu hekk, u hawn nies li jagħmlulna ħafna kuraġġ jagħtuna t-tama, anke fl-istess nies madwarna, kultant fil-familji tagħna, bħal ġenituri illi ħajjithom jgħixuha, il-vokazzjoni tagħhom jgħixuha b'dan is-sens biex ikunu bħal melħ li għandi t-toma tajba li jippreserva, bħal dawl li jgħinu il-uliedhom jimxu fit-triq tajba. Jew llum nirringrazzjaw il-Mulej għal din il-kelma sabiħa li għatina l-ħajja tagħna u nitolbuh għalina, għall-familji tagħna, għal din il-komunità parrokjali, għas-soċjetà Maltija, ejna Mulej biex bħala d-dixxipli tiegħek aħna nkunu tassew melħ tal-art u dawl tad-dinja.
Sa flimkien namlu l-isqarrja tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaldisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu miet li fnuħ u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqal ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla namlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkun il-melħ tal-art u dawl għad-dinja nitolbu. Għallimna mulej narfu kemm aħna niswew, kemm aħna prezzjużi quddiemek u li narfu wkoll il-missjoni sabiħa li inti qed tafdalna fis-soċjetà llum nitolbu. Nitolbu mulej għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nixtieq li nitolbu llum għal saċerdot ġdid li għandna fid-djoċesi llum propju bħal dal-ħin id issir l-ordinazzjoni saċerdotali ta' Father Jesmond Ċkembri illi huwa saċerdot tar-Rid Grik Kattoliku, il-fatt l-Arċisqofija temm għal din l-ordinazzjoni. Nirringrazzjaw l-Alla ta' din il-vokazzjoni sabiħa u tweġiba liha u nitolbu ħafna għal dan is-saċerdot ġdid biex ikun sinjal tal-imħabba u tal-ħniena tal-Alla fis-soċjetà Maltija llum nitolbu. U llum ukoll mal-Knisja kollha fid-dinja niċċelebraw il-jum dinji ta' talb u kuxjenza wkoll kontra it-traffikar tal-bnedmin li jappjaga il-Papa il-jum sejħilha huwa delitt dan crime kbir fis-soċjetà llum. Nitolbu biex aħna l-koll narfu il-ħtieġa li naħdmu kontra din l-iskavitu moderna llum u namlu ħilitna biex narfu dejjem il-valur ta' kull bniedem tal-ħajja umana tiegħu, tad-dinjità tiegħu tagħha nitolbu. Nitolbu ħalli dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. U nitolbu biex dejjem nieħdu l-eżempju ta' Marija. Marija turina kif aħna nkunu tassew illum fis-soċjetà melħ tal-art u dawla d-dinja. U nitolbu biex Marija li għalija dedikata din il-parroċċa tkompli takkumpanjana dejjem bħala tagħna nitolbu. Bli Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna, inti ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubbijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq ħlejjaq kollha u jfaħrek bla għeda fl-emmejja l-kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien ma' l-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u fferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-Iseġġ smew tal-art mambija bil-glorja tiegħek. Tasanna b'roli tasmawi. Birek minn ġej b'isem il-mulej, tasanna b'roli tasmawi. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba
flimkien mal-Papa Il-Jun, l-Archbishop of Tana Charles, this of Joseph Jatjenu, u ma' ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatilidna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naffru minn ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi drubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ġemma ta' Kristu, ħarsuni, għal-ħajja ta' dejjem ammen.
nitolbu. U Alla inti ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddisa mill-kolleġġjata ta' Marija Immakulata ġewwa Bormla. Nixtiequ nafżawkom li f'jum il-morda se ssir quddis għall-morda u l-carers tagħhom nhar l-erba' 11 ta' frar fil-Bażilika ta' Kristu Re Fraħal Ġdid fl-10 ta' filgħodu. Il-quddisa hija organizzata mill-Laqda Trasport tal-Morda Flurt l-Umtal u se jiċċelebra l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Nitolbu fl-imkien. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Nitolbuk, żomm idejk fuq is-saċerdot ġdid tar-Rit Grik Kattoliku li qed jiġi ordinat illum fil-Knisja f'Malta. Grazzi li kontu magħna, nawgurawlkom il-ħadd it-tajjeb.